Ġew imnedija l-prinċipji Valletta, gwida globali għal pajjiżi biex jiżviluppaw u jwettqu strateġiji nazzjonali u reġjonali kontra t-terrorizmu. Dawn il-prinċipji jibnu fuq il-prinċipji ta' Bogota li kienu tħabbru fl-2013 waqt konferenza fil-Kolombja. Prinċipji Valletta ġew mħabbra fil-eluq tal-Konferenza tan-Nazzjonijiet Uniti dwar strateġiji nazzjonali u reġjonali kontra t-terrorizmu li rat is-sem ta' aktar minn 60 pajjiż. Din it-tellet l-4 u l-ħamis f'San Ġiljan u kienet organizzata mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu u d-Direttorat Eżekuttiv tal-Kumitat ta' kontra t-Terrorizmu tan-Nazzjonijiet Magħquda. Ir-reviżjoni fil-prinċipji kienu saru biex jiġi żgurat li l-istrateġiji kontra t-terrorizmu jibqgħu effettivi, jibqgħu jirrispettaw id-drittijiet u anke jibqgħu jadattaw għaċ-ċirkostanzi li jinbidlu kontinwament. Dawn huma ffukati fuq it-tkattir tal-kapaċitajiet u r-riżorsi ġdida kontra l-iffinanzjar tat-terrorizmu, il-ħarsin tad-drittijiet tal-bniedem u tal-vittmi tat-terrorizmu u t-tisjieħ tal-immaniġġjar tal-frontieri fost aspetti importanti oħra. Fisem Malta deputat Prim Ministru Ian Bor se jkun qiegħed formalment jissottometti l-prinċipji Valletta lill-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti u lill-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti fil-jiem li ġejjin. Il-Ministru spjega li Malta ospitat din il-konferenza internazzjonali sabiex ittenni l-impenn tagħha lejn ix-xogħol importanti li qed jagħmlu n-Nazzjonijiet Uniti u organizzazzjonijiet multilaterali oħrajn biex jindirizzaw it-terrorizmu u dak kollu li jikkawżah. Ir-rimarka li t-terrorizmu jista' jiġi megħlub b'mod effettiv biss permezz ta' ħidma minn gvernijiet sħaħ b'kollaborazzjoni bejn gvernijiet u awtoritajiet differenti. F'indirizz il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono tkellmet dwar l-irwol kontinwu ta' Malta biex tikkontribwixxi u tippromuovi s-sigurtà l-paċi internazzjonali. Qalet li l-pjaga tat-terrorizmu teqret il-ħajja tal-persuni ċivili u tkisser il-familji. Il-President temmet li l-feriti li dawn l-atti kif jħallu fuq il-komunitajiet milquta ma jfiqu qatt.